تايفا واللوم عندي السينيورا مجاني نورلين كيف انتي؟ تايبا هفنا و thank you اللي استدنتني عند الجوه عندك عليك هنا عليك جبتك ديت مياي تايف عليك جبتك عليك لا تايفا جين انترفيستا però un competizione fi ai nandi setta mistoqsijiet setta mistoqsijiet personali setta mistoqsijiet anche ovviamente fuq il ħajja professjonali tiegħek ma fżajtekx le fuq il personali bdejt nibżgħal li tgħidli lek jekk huma le jien ma diġu bieħ tirrispondi kollox għandi l-menu tal-aroma u nistiednek biex tagħżel l-ewwel platt il-platt prinċipali u d-deżert ta' tliet platti għalik illum tista' tieħu li trid m'hemmx bid-deżert illum tista' tikolli. Alright, diġa nara xi ħaġa. Garganelli, prawns u zucchini, dak veġbuni. Anke jien. Mela. Prawns u zucchini flimkien. Mela dak l-ewwel. Bil-fresh pasta. Alright, u l-platt prinċipali. Il-platt prinċipali dak ħut dejjem, għax l-ħut. Ok, ħalli tibqa' fuq il-ħut. Perfett, seafood platter hemm hija tara t-tielet items. Very good, seafood platter. Nistgħu nixxerjawh. Proset. All right. U d-dessert, mbagħad tieħu titneħdu chocolate fondant, mbagħad bil-frott u nbillu hekk tajjeb. Nagħmlu hekk. Nagħmlu hekk. Mela ftehimna. Il-weak point tiegħi ċ-ċikkulata. Anke jiena. Għalhekk għamil. Anke jiena, imma nixxerjawhu hija naqsmu l-kaloriji. Nistgħu. Għalli naqsmux portions. Eżatt, nixxerjawha. Mela għandi setta mistoqsijiet u l-ewwel mistoqsija hija din. Inti jien minn dejjem nafek fix-xena tal-televiżjoni, fix-xena tal-moda, imma minn dejjem xtaq din ix-xena u kif dħalt fiha? Kif bdejt? Ili ħafna vera, għax isu kif. Fil-fatt kont għad niżajra. Kont għad niżajra kien hemm Charles Saliba kellu programm fuq ir-radio dak iż-żmien kien Red Fusion. Żgur. U kont naqra il-poeżiji u short stories li kienu jibgħatu t-tfal. Dak kien Red Fusion. U mbagħad television isu ħaġa ġġib il-oħra għaliex huma affarijiet li jinteressawni ħafna. U naħseb jiena fortunata biżejjed li nagħżel flima industrija naħdem. Inti isu mhux xogħol għalik. Għalija mhux xogħol, il-ħajja tiegħi. U ma tiqaf qatt. Ma naqaf qatt. U nagħmlu mill-qalb, jiġifieri xi kultant ma tħares lejn il-flus. Tħares lejn il-proġett. Il-passjoni wkoll. Eżatt, eżatt. Inti kont tibżam il-mewt, naf li kont tibżam il-mewt, imma m'għadekx. M'għadniex. Kif? Le, ħanejdlek għalfejn, m'għadniex nibżam il-mewt, għaliex fil-1996 tlift persuna vera viċina tiegħi, kienet l-ewwel daqqa ta' ħarta ta' Ħajti, il-papa tiegħi. U għalija fejn qabel il-mewt kienet xi ħaġa li x'hemm wara l-mewt. L-amar il-papa tiegħi m'għandix biża biex immur, għaliex jekk m'hemm xejn kif jemmnu ħafna nies, m'hemm xejn x'tibża. Jekk hemm xi ħaġa hemm il-papa tiegħi m'għandix minn xi x'nibża. U tirrealizza li tibża u ma tibżax. Hemm qiegħda. Ġifieri, ma jtiżwen. Naqbel, naqbel miegħek. Għandi kurzita oħra. Inti housewife, jiġifieri taħmel ix-xogħol tad-dar u tnaddafu l-isser u dak il-ġen tal-mara tad-dar. Tkun f'dik l-irwol. Ara, mela, jiena l-verità. Meta nsajjar jgħiduli, please issajjar x'terġa' għax m'għandix tajba fit-tisjir. Allura dik ħsibta tajjeb u ħlista. Għaliex nevita. Nevita, nevita. Tajjeb. Tindif ta' dar irid isir u ħwejjeġ, iridu jitnatfu, jitgħaddew. Imma normalment nagħmilhom malajr. Għalli namel ix-xogħol li nieħu gost nagħmel. Bl-istil tiegħek, għax jiena jekk narak 10 snin iludi mhux qed ngħidlek għax fwiċċek, però anke jekk tara r-ritratti, jiġri jekk tarahom sempliċi r-ritratti, inti 10 snin irwint illum l-istess. Li hemm l-istil tax-xar li hemm għax niftakar kellek xarek itwal, imma l-bqija l-istess. Onestament qed ngħidlek meta rajtek hekk għatlek. Kif jispiċċa l-programm ngħidlek tmur tagħmel nuċċali. Le. Ma nismax ħafna ma nara tajjeb. Le. Hawnhekk għandna din l-awards. Is-Serena. L-awards reġgħu wara din is-sena u naħseb kienet xi ħaġa li ħafna min-nies li jaħdmu fix-xena tat-televiżjoni ovvjament immissjaw u ħadu gost u jiena li għandi l-award dejjek diġà.
Vera. Dihaj kollin hu dalura imma. Hemm sa tħalli li sta ħatħalli. Il-bieraħ kellna nominations night minn irid ikun jaf minn ġie nominati jista' jmur fuq il-Facebook page u anke fuq il-website. Però s-sera tal-kbira, Awards Night, ħajkunu fis-sitta ta' Mejju fi Pjazza Teatru Rjal. X'għandna nistennew hekk minn dis-serata? Spettaklu kbir. Ċelebrazzjoni tal-industrija, jien hekk nara. Jiena ma narax ovvjament min jirbaħ ħajħu gost u ħajċelebra. Imma jiena lija hija dik il-ġurnata darba fis-sena meta l-industrija minn kull stazzjon, minn kull tip ta' programm. Dawk li qegħdin minn wara il-kameras ukoll. Jiena għadu flimkien u jiċċelebraw għaliex wara kollox hija industrija waħda li qegħdin ngħixu fiha. Ekku. U naħdmu fiha. U naħseb jiena mhux biss in-nies li jaħdmu fl-industrija tat-televiżjoni, però anke tal-spettaturi stennew. Fil-fatt it-telespettaturi għadhom jistgħu jivvutaw għal programm favorit u għal personalità favorita tagħhom. Mill-programmi kollha tal-istazzjonijiet kollha. Eżatt. U ovvjament mill-personalitajiet kollha. Mill-personalitajiet kollha. Kemm jibgħatu SMS jew l-isem tal-programm jew l-isem tal-telespettatur li aw, sorry. Tal-personalità preżentatur jew U jkun bekk ikun ivvutaw, jistgħu jivvutaw iktar minn darba. U qed jagħtu semhom hekk, ovvjament, qed jissapportjaw it-talent lokali. Naħseb illi il-Maltin jikkonkorru ħafna meta wieħed jitlobhom biex jagħti support lit-talent lokali. Hemm konkurrenza ħelwa minn mit-telespettaturi, jiġifieri għax ovvjament il-voti ilhom deħlin issa. Mhux hekk. Imma u jiena meta nintaq anke man-nies meta kont insemmi pereżempju ħarġa kien hemm l-Awards, anke jiġifieri il-persuna tad-dar kien ħerqana liha anke għal dak il-lejl. Anke dakinhar l-Awards jixxandru diretti fuq it-televiżjoni. Allura it-telespettatur qed jara. Qed ikun parti minn. U qed jara pereżempju atturi li normalment jarhom fil-ambjent tad-dram. Jew preżentaturi bħalkom. Qed jarhom f'ambjent ieħor, tifhem? Ekku. Ja sabiħa. Politi u ekku, insomma, u bil-lipsa u xnafjina. Bitxof, minn jaffek jem għajkun. Minn għandi kurzita kbira xħet kun lipsa inti, l-verita. Imma minn tista tajli, li peru mbatti l-nara ħen zaħira, ta' tal-nix bil-kurzita. Għadda black ritrat fuq il-pejċ ta' Siptek tajja. Bat li imqar bitxam il-materjal tal-lipsa. Naqra zaħira. Pala hint? Pala hint, mela. Alright, ta' xħet kun lipsa. Lejlit nibatija. Ebatti l-lejlit. Fatik xibx. Le, biex ma nikkupjakx le. Imma fi għazna biex ħaġa taqbelek. Alright, ok. Mela, jien nixtieq nawguralek kemm fil-ħajja personali u anki fil-ħajja professjonali tiegħek naf li taħdem ħafna, it-tim kollu li qegħdin taħdmu ħafna għal din is-serata li żgur ħadd tkun serata memorabbli. Grazzi. Grazzi lilek. Nawgura lilek u Ryan ukoll. Grazzi qalbi. Grazzi. Għal good luck għall awards, awards night. Grazzi ħafna. Nixtieq nirringrazzja lilkom, nixtieq ngħidilkom biex tibqgħu magħna għaliex aktar tard se inkomplu waslulkom il-Eurovision update x'inhi tagħmel Claudia Faniello fit-triq tagħha lejn Kiev. Issa wasalna verament fl-aħħar, jiġifieri Claudia dal-waqt propju se ssiefer ħa tibda rehearsals tagħha fuq il-palk il-kbir. U ovvjament il-ġimgħa d-dieħla għandna il-programm speċjali ta' Claudia magħha u man-nies viċini tagħha. Sert kantanna il-kanzunetta Breathless li hawnhekk kif ukoll preparatilna kanzunetta medli mid-diski kollha tar-repertorju li kellha tul il-karriera tagħha s'issa. Medli li żgur se tinżela sel magħhom. Ibqgħu magħna għal dan u ħafna aktar waqsiftek tal-lum.